Erba xurilu imbidlet il-ħajja ta' din il-mara li għanda tummur fi griżmeja. Meta skoprejt erba xurilu għallu li li għandi bżonni nitla l-Ingilterra biex nieħu radioactive iodine pala trattament kontra l-kanser. Fejna u malta jisir dak trattament ma peres li li l-kamra fej il-trattament ġewa bufajja maluqa Aħna kena nitilaw l-Ingriterra. Nsaqsu għax ta meta saretta għaf li ma tistax tuħu trattament f'pajizna. biru, wara li tkun għaddejt minn dik il-trauma li inti tittama li xi darba fi, u bati ġijaj li kisma, inti t għaftu go to England. Jina għadak il-ħejn, xok jajtu. L-għal nisq li ma ġibt u d-dimanija t U għalek id-deċidit li t-mura l-kura barra, miftit flus li kellan fadlin għal-uleda. Kelli n il-flus mil tal-gvern biex jiena immu nuhu trattament l-Ingriterra. il passaġġ tijaj li fejqali l il-gvern li ħallas il pazzienti ħallasu il passaġġ ma ta' dmentri daħri xtum min flusi jiena ġini 610. Kelkom biex ħallasu daw il-flus tal passaġġ Le, kelli, ifimni, kelli xaħġa u kelli nuħroġa il passax taħaw ta' raġel taħab kollox ġew jiswew 1200 euro. Flus li għal-familja taħħa li għandak liħ modest kien importanti. Il-tobba għalli li jena ma nistax nistenna sa' kem tiġi biex tinfetaħ dil-kamra, għax l jena u kon diġa dil-ejtit meta għasup paswara li topera ruħek after four weeks tittuħu trattament. Ġifri mux jen bisem pazienti uħra li għattin iġarbu l-istess problematijaj. Ġifri daħdi kon dil-ejtit dan it-trattament supposti jittieħed sa' minn du jiġi skopert il-kanċer. Ma stajni ma stajċ jiena nistenna iktar, ġifiri ma stajċ nistenna li l-kamra tinfetaħ biex jiena nħu trattament ta' Malta. Għax ma kienu xjafu fl-imma proċess edha, ma kienu xjafu kem ħaddum biex tinfetaħ. Ma stajx nistenna snin, il-mart tal-kanser ma tistax nistenna snin biex tuħu trattament tiegħu. Il-mara issa skoprit li għandha tumuri ftit il-bot mill-ewwel wieħed. Jiena li weġġajt xi ġiema qabel ma kelli bżonn qabel ma l-Ingilterra jiena smajt il-Ministru ġew kassar jgħid li latra, terri, saru xi uh, um, agreement soħra mal-Italja dwar is-saħħa li ħajibgħat il-pazjenti hemm u mbagħad fl-aħħar spiċċa għalhekk il pazzienti nħalsu l-passaġġa li din vera xejn għax l-passaġġ tħossok deluża? Eħe, ħafna, ħafna, ħafna. Il-mara t-ringrazzja l-istaf kollu tal-Mater Day li jena ħafna, iżda t-isħaq li ma setax t fuq il-gvern. Fuq kollox t-ringrazzja li l-familta li għal-jom għed t ġielet kontra din il-marda kifra. Ija, najdilom grazzi ta' kull ma miltu mijaj, najdilom li jien ħanipan t ġielet sal-axħar, biex nipan